Mexxejja mill-Amerika Latina u l-bqija tad-dinja llum kienu fil-kapitali tal-Venezuela, Caracas, biex jattendu għal-funeral tal-ex-President Venezuelan Hugo Chavez. Wara l-funeral għal 7 tim sħaħ, il-ġisem ta' Hugo Chavez ser jitpoġġa fil-Mużew Militari sabiex jingħata l-aħħar tistima mill-poplu tiegħu. Il-Viċi President Nicolas Maduro ħabbar li l-ġisem ta' Chavez ser ikun ibbalzmat u mqiegħed b'mod prominenti f'post pubbliku għal-qima. F'dawn is-sigħat l-istess Maduro ser ikun maħtur bħala aġent President fejn huwa marbut li jsejjaħ elezzjoni ġenerali fi żmien 30 ġurnata. Chavez li mexxa l-Venezuela għal dawn l-aħħar 14-il sena miet it-tlieta fl-età ta' 58 sena wara li ħakmitu l-marda tal-kanċer li ħa trattament għaliha għal snin twal. Għal-funeral tiegħu kienu mistennija jattendu ma' 30 kap ta' stat differenti mid-dinja kollha, fosthom uħud kontroversjali kif kien l-istess Chavez, fosthom il-President Iranjan Mahmoud Ahmadinejad li kien qrib ħafna ta' Chavez, miegħu Raul Castro ta' Kuba u Alexander Lukashenko tal-Belarus. Minkejja li Chavez kien kritiku qawwi tal-istili tal-politika mħaddma fl-Amerika, l-Istati Uniti xorta bagħtu xi rappreżentanti mill-Kungress biex jattendu għall-funeral tiegħu.